Il-ħadd filgħodu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech eċċella f'diskors mill-aktar negattiv quddiem il-partitarji tiegħu fid-Dar Ċentrali. Fl-isfond ta' maltempata qalila warajh li donna tixet is-sitwazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin, Bernard Grech ħada qatta bla ħabel kontra r-reshuffle fil-kabinett mill-Prim Ministru Robert Abela. Reshuffle li xied il-karatteristiċi ta' talent u laqda li jiddominaw fil-grupp parlamentari Laburista. Madankollu, Bernard Grech, vokabularju mill-aktar negattiv, iddeskriva dawn il-bidliet bħala kawlata. Naħseb irridu nsibu kelma ġdida flok reshuffle. Naħseb wasal iż-żmien taħt l-gvern li flok reshuffle ngħidu kawlata. Kellu bżonn jagħmel kawlata. Bernard Grech kritika wkoll id-deficit f'pajjiżna, deficit li wasal kawża tal-miżuri ta' sostenn minħabba l-pandemija u li xorta ma huwa xejn fejn dak li ħalliet l-amministrazzjoni ta' Gonzi PN fl-2013. Bħalissa għandna l-ikbar deficit. Hawnhekk Grech stona għall-aħħar, speċjalment wara r-rapport li ħareġ mill-Aġenzija Internazzjonali ta' Kreditu, Credit Reform, fejn affermat ir-rating ta' A+ għall-ekonomija Maltija. Ekonomija Maltija li għandha wkoll tkabbir ekonomiku ferm akbar minn dak ta' żona euro. Dan apparti ir-rapport tal-Kummissjoni Ewropea li approva l-budget hekk kif ippreżentat mill-Gvern Malti. Intant Bernard Grech sab il-ħin ukoll sabiex individwalment jattakka lil persuni magħżula mill-Prim Ministru Robert Abela fil-kabinett tiegħu. Fost oħrajn Grech attakka lill-ekonomista Clyde Caruana li huwa mfaħħar u magħruf sew għal kapaċitajiet ekonomiċi tiegħu u l-politika soċjali li jħaddan. Poġġa Clyde Caruana. Allura tafda Ministeru tal-Finanzi fidejn persuna mingħajr esperjenza? Bernard Grech der ukoll infurmat ħażin dwar il-kabinett tal-Prim Ministru Robert Abela hekk kif sostna li ma hemmx segretarjat parlamentari dwar l-isport u żgħażagħ f'pajjiżna. Al kontrarju ta' dak li qal Grech, fiħdan il-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja hemm is-segretarjat parlamentari għall-isport. Iż-żgħażagħ semmiethom Grazzjella. L-isport dal-gvern nesihom. Illum għandna gvern tantu għabla viżjoni illi anqas biss indirizza l-isport f'xi segretarjat parlamentari jew ministeru. Filwaqt li kompla bid-diskors negattiv tiegħu Bernard Grech ftaħar bis-supposti ġdid fil-Partit Nazzjonalista u qal li dan it-tiġdid ġej bil-ħatra ta' Mario Ellul bħala teżorier tal-Partit Nazzjonalista. Ellul huwa t-tielet kaxxier tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar sentejn. Dan l-aħħar għandna teżorier ġdid. Nsellim nominaw li Mario Ellul. Intant hekk kif spiċċat il-konferenza mill-Partit Nazzjonalista, uffiċjal tal-Partit Nazzjonalista Dlon Kmar quddiem il-kameramen ta' One News u qabadlu l-kamera sabiex iwaffqu milli jagħmel xogħlu. Fil-fatt il-filmat li jiġdu l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista stess juri lil dan l-uffiċjal tal-partit jitfidu mal-kamera u jdawwara mingħajr il-kunsens tal-kameramen ta' One News. Nixtieqilkom il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb u nsellmilkom.